Il-lejl tal-miliet fis-sala tal-ħlas f'Mater Dei kien wieħed pjuttost kwiet fejn is-soltu. L-ewwel tarbija titwielet fis-7 u 3 minuti ta' filgħodu. Peress li twieled fil-miliet, it-tifel se jingħata l-isem ta' Krist u huwa l-ewwel wild tal-koppja żagħżugħa mill-Filippini Rosemary u Joan Hapos. Il-kru ta' One News żar l-Obstetrics Wards 1 u 3 u Rosemary għaltinna li t-twelid fjum il-miliet ma kienx wieħed mistenni għax iż-żmien stipulat kien dak tal-4 ta' Jannar. Expected date is January 4. And we didn't expect that he will born on the Christmas day. Ir-raġel tagħha, Joan, kien jidher viżibilment eċitatu ferħan se jtir, iżomm it-tarbija fidu. U stqar magħna li ma kienx jaf se jaqbad jagħmel xi nċemplitlu l-mara li kien bedalu ġeħ tal-ħlas u kellu jitlaq minn fuq ix-xogħol. I don't know what happened to her because at that time I'm at work and she called me and she was in pain. I don't know what I'm going to do. I didn't expect that. Kollox, fjum il-miliet twildu 6 trabi, 4 subien u 2 tibniet. Dan l-istazzjon tkellem ma' Marija Xkembri, il-charge midwife tad-Delivery Suite. Hija stqarret li għal-qabla ma kienx tagħmel differenza f'liema ġurnata jitwildu trabi e kif dejjem imorru għax-xogħol b'dedikazzjoni. Però l-atmosfera tkun waħda ta' aktar ferħ matul dawn il-ġranet. Aħna niġu għax-xogħol dejjem bħal kull ġurnata oħra naqdu tmirijietna u jkun hemm atmosfera iktar ta' ferħ u xejn. Marja qaltilna li x-xogħol tagħhom mhuwiex wieħed li tista' tippjana għax ħadd ma jkun jaf eżattament meta se jseħħ it-twelid. Aħna m'għandniex xogħol li huwa predictable, ġifieri qatt ma nkunu nafu meta jitwildu l-babies u x'hekk. Ġifieri aħna xogħolna hu meta jogħġobhom jiġu trabi.